F'indirizz li għamel fil-Parlament it-tlieta filgħaxija dwar il-budget, il-Prim Ministru qasam viżjoni li għandu għal 10 snin li ġejjin. Saħaq li l-budget li preżenta l-Gvern ma kienx biss wieħed ta' reazzjoni għall pandemija, iżda primarjament huwa riflessjoni ta' ruħ soċjali li għandu tant għall-qalbu dan il-Gvern. Qal li l-Gvern għandu viżjoni għal 10 snin li ġejjin imsejsa fuq 5 pilastri. Il-Prim Ministru rremarka kemm hu gburi bil-poplu Malti u Awċi. Sur President, jien gburi li jien Malti, gburi b'Malta tiegħi. Gburi b'Malta tagħna u sur kap tal-Oppożizzjoni jekk il-ħadd ma kellekx okkażjoni tisma' dak li qed ħanarġa' nirrepeti. Meta jien insifer ngħidilhom jiena Bela minn Malta. Il-Prim Ministru Robert Abela semma diversi oqsma li l-Gvern qed jintensifika l-ħidma fuqhom fosthom l-ambjent. Hawnhekk mhux biss semma rivoluzzjoni ambjentali fit-twaqif tal-importazzjoni ta' prodotti ta' single-use plastics, imma anke fuq l-inċentivi li tal-Gvern biex iħajjar lin-nies jużaw vetturi li jinniġsu inqas. Semma wkoll l-ispazji miftuħa fosthom li jikber il-Park Nazzjonali. Dwar Għawdex il-Prim Ministru wieġeb lil kap tal-Oppożizzjoni li skontu f'din il-gżira għaddejjin proġetti tal-virtual reality. Salħat stess semma l-Prim Ministru huwa mar iżur ix-xogħlijiet fuq iċ-ċentru akwatiku. Il-Prim Ministru fakkar fil-politika tal-Oppożizzjoni li titfa' siqlem u lawna dwar il-proġett tal-mina. Irremarka li dan huwa gvern li jiddeċiedi u se jara li dan il-proġett isir favur iżjed konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Il-Prim Ministru tenna l-pożizzjoni ta' pajjiżna dwar l-immigrazzjoni u qal huwa kruċjali li jibqgħu jitwaqfu l-wasliet bis-soluzzjoni qiegħda fi xtut libiċi. F'dan il-kuntest semma wkoll ir-ritorn ta' immigranti li ma jkunx ħaqhom l-ażil u r-relokazzjoni ta' migranti oħra lejn stati membri oħra. Il-Prim Ministru ma naqqas ukoll jsemmi lin-nisa u l-kontribut li jistgħu jagħtu anke fil-politika. Qegħdin hawnhekk biex nagħtu futur aħjar lit-tfal tagħna. Li binti tgħix f'soċjetà fejn in-nisa ikollhom l-istess saħħa ekonomika, soċjali u politika bħall-irġiel. Għaliex le? Għaliex mhux hekk illum? Għaliex f'dil Kamra hawn diskrepanza kbira fir-rappreżentanza. Ara kemm ili nibagħtu dal-messaġġ. Il-mekkaniżmu elettorali irid jiġi fis-seħħ fl-immedjat li bih niżguraw rappreżentanza aktar ugwali. F'diskors b'saħħtu l-Prim Ministru qal jrid jara l-eliminazzjoni sħiħa ta' kull forma ta' diskriminazzjoni. Sur President, pajjiż li fih irrid nara l-eliminazzjoni sħiħa ta' kull forma, u nenfasizza fuq il-kelma kull forma ta' diskriminazzjoni ma' persuni LGBTIQ. Kruċjali. U li lejhom li nara nassigura li lejhom is-soċjetà tagħna turi biss imħabba u rispett. Aħna rridu iva nibqgħu iċ-champions ta' drittijiet ċivili. Kemm jien kuntent, entużjast li fl-2023 daqs 3 snin oħra se jkollna il-Europride f'pajjiżna, vera kburi. F'diskors b'ton ta' għaqda nazzjonali, il-Prim Ministru ta' tama l-kuraġġ lin-nies fejn saħaq li flimkien sejrin nibnu futur aħjar. U fi żmien qasiru kollha għalhekk wara din il-pandemija se nkomplu għaddejjin b'aktar suċċessi. Flimkien se naslu bħala poplu wieħed maqudin brieda waħda, studenti żgħażagħ, ħaddiema, negozjanti self-employed, pensjonanti, dak kollha ta' rieda tajba, familji Maltin u Awċin. Is-saħħa tagħna flimkien ma tafx qis. Għalhekk ħabbarna l-aqwa budget ta' Gvern Laburista. Għalhekk nistgħu nħarsu lilin mill-pandemija lejn futur mill-aqwa għal pajjiżna. Għalhekk Awċin u Maltin b'saħħitna il-qudiem. Grazzi. Nirringrazzja il-Prim Ministru